kif illum Malta se tieħu f'idejha l-Presidenza tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. F'intervista ma' Net News, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-Partit Nazzjonalista u gburi b'dan għaliex kienu laqgħu l-viżjoni ta' gvernijiet immexxija mill-Partit Nazzjonalista li waslu għal dan l-iżvilupp fl-istorja politika ta' pajjiżna. Gburini anke għaliex konna aħna li ġibna l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea u allura bil-fers inkunu sodisfatti b'xi ħaġa li ġibna aħna stess għal pajjiżna. Tiskanta aħna qegħdin fl-Oppożizzjoni imma l-pajjiż għadu qed igawdi minn dak illi kiseb il-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' ħarsa wkoll lejn is-sena li għadha kif intemmet li kienet sena movimentata. Kienet vera sena movimentata. Kienet sena pakkjata attivitajiet għall-Partit Nazzjonalista, kienet sena mimlija wkoll skandli, kienet sena mimlija aħbarijiet. Però jiena naħseb li l-aktar mument kruċjali għalija f'din is-sena kien meta rajt eluf kbar ta' nies jipparteċipaw fil-protesta nazzjonali kontra l-korruzzjoni. Għax f'dak il-mument qatt ara jien qed nara l-istess affarijiet illi qegħdin jaraw in-nies. U n-nies qed jaraw dak illi qiegħed nara jien. Hemmhekk dak huwa moment importanti għal min qiegħed fil-politika għaliex iħoss lilu nnifsu li qiegħed jifhem dak li qegħdin iħossu n-nies. U refera b'mod speċifiku dwar l-iskandlu tal-Panama Papers li kien żvelat fil-bidu tas-sena li għaddiet u li fih huma implikat il-Ministru Konrad Mizzi u Keith Cambry, Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat. L-aktar ħaġa li laqtitni in-nuqqas ta' azzjoni tal-Prim Ministru għax inti għandek imbagħad il-bniedem fuq nett illi qed jara l-korruzzjoni mhux biss issir madwaru imma fl-uffiċċju tiegħu stess. U jagħlaq għajnejh għaliha. Jekk hemm xi ħaġa iżjed gravi mill-korruzzjoni hi li jkun hemm xi ħadd jagħlaq għajnejh għaliha. Simon Busuttil qal li jistenna li l-Prim Ministru jikkopera mal-Kumitat tal-Parlament Ewropew li se jiġi f'Malta li jitratta il-Panama Papers. Dan jien li nistenna minnu huwa li l-Gvern għall-inqas jikkopera u jekk il-Prim Ministru qal aħna nagħtuhom merħba għax m'għandniex x'naħbu u x'hekk qal il-Prim Ministru. Mela jiena nittama illi allura l-Prim Ministru issa jurihom l-audit illi suppost għamel, jgħidilhom ta' min hi l-kumpanija t-tielet waħda e-grant għaliex aħna għadna ma nafux, jgħidilhom x'sar mill-investigazzjoni tal-Pulizija, jgħidilhom għaliex id-direttur tal-Aġenzija li tinvestiga l-ħasil ta' flus ir-riżenja u x'sar mill-investigazzjoni tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-prezz tal-korruzzjoni jħossuh l-aktar dawk fil-bżonn u qal li issa l-korruzzjoni qed tmiss l-aktar setturi importanti li huma l-enerġija, l-edukazzjoni u s-saħħa. L-edukazzjoni m'għalhekk sew biex jibni skola kull sena ma kellux il-gvern. Imma alla jbierek blokk appartamenti fir-Rabat imbena f'sena. U dan mid-dera allegatament ġej minn flus illi intalbu commissions minn fuq affarijiet xogħlijiet li suppost saru fl-iskejjel. Jiġifieri anki fuq l-edukazzjoni, is-saħħa qabdu u privatizzaw tlett sbtarijiet, inkluż l-unika sbtar pubbliku f'Għawdex. M'għalhekk sew min ser juża l-isptar f'Għawdex Lawċin sewwa ma jafux jekkux ser jingħataw l-istess trattament, l-istess kura bħalma min qiegħed fis-sodda ta' maġenbhom u forsi qiegħed iħallas. U refera wkoll għar-riformi kbar li saru fil-Partit Nazzjonalista matul l-aħħar 12-il xahar. Saru riformi kbar fil-partit illi isu reġa imbena ftit ftit. Mill-lat finanzjarju, mill-lat ta' medja, mill-lat ta' strutturi u organizzazzjoni tal-partit, mill-lat ta' kampanja. Refera wkoll għan numru kbir ta' proposti konkreti u soluzzjonijiet innovativi li ressa il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni bl-aktar proposta importanti tkun dik immirata għan negozji żgħar. Din hija proposta importanti ferm illi għalija kienet anki għaliex jiena personalment niġi minn familja ta' negozji żgħar turi illi l-Partit Nazzjonalista qiegħed hemm għaż-żgħir. Fl-ħarnet, il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar li din is-sena l-aħħar waħda qabel elezzjoni ġenerali li jmiss u għalhekk kulħadd għandu jagħti semu jerfa' r-responsabilità tiegħu. Jiena ngħid lin-nies qumu intkom ukoll, xamru intkom ukoll, għatu semkom ukoll għaliex pajjiżna huwa tagħna kollha
huwa ħażin inħalluh illi jinħataf minn klikka żgħira ta' nies. Allura l-messaġġ tiegħi lin-nies huwa għatu is-sem tagħkom intkom ukoll. U għandna naslu, jekk kulħadd jagħmilha, għandna naslu fejn għandna naslu. L-intervista kollha tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil se tixxandar it-tnejn, 2 ta' Jannar fid-9 ta' filgħaxija.